Il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista tnej filgħaxija ltaqa' biex jiddiskuti materji li joqtu verament lill-poplu Malti u Awċi. Fl-għeluq ta' din il-laqgħa tkellimna mal-web tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar fejn qalilna aktar dwar dak li ġie diskuss fejn fost l-oħrajn ġie diskuss il-każ tal-Vitals fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidher Delija mar il-qorti biex jirrappreżenta lin-nies bl-aħjar mod fil-każ li huwa fetaħ kontra l-Vitals biex dan il-ftehim jiġi ddikjarat null u 3 sptarijiet jingħataw lura lill-poplu. Kienet laqgħa fejn il-Grupp Parlamentari ddiskutejna l-issues li jinteressaw in-nies hemm barra. Fost l-oħrajn iddiskutejna wkoll propju l-aħħar żviluppi f'dak li għandu x'jaqsam l-issue tal-Korintja, tkellimna wkoll dwar l-issue tal-Vitals, kif ukoll anke l-issue illi kienet l-aħbarijiet fl-aħħar sigħat ukoll brabta ma' l-Avukat Ġenerali. Pratikament dawn kienu suġġetti ewlenin illi ġew diskussi wkoll fil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari. Intant huwa sostna li l-Partit Nazzjonalista hija tifittex li jkompli jfassal politika għan-nies biex ikollna verament soċjetà li jimpurta.